F'messaġġ lit-tesserati tal-Partit Nazzjonalista, il-kandidat għall-elezzjoni ta' viċi kap tal-Partit Nazzjonalista għall-ħidma fil-Parlament David Aġus sostna li permezz tiegħu il-pubbliku se jkollu vuċi soda fil-Parlament, fil-Partit u fis-soċjetà. Permezz tiegħi inti ser ikollok vuċi soda fil-Parlament, fil-Partit u fis-soċjetà. Jiġi x'jiġi fir-riżultat ta' nhar is-Sibt, jiena ser nibqa' David Aġus li intom tafu u tafuni naħdem fil-Partit Nazzjonalista. Lejali lejn it-tesserati, lejali lejn il-Partit Nazzjonalista, lejali lejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista. Nixtieq ukoll li f'dan il-mument importanti ta' pajjiżna naħdmu l-kol flimkien biex il-valuri tagħna ikunu dawk li joħolqu l-ġid u dan il-ġid inkunu nistgħu nqasmuh bejn kull wieħed u waħda minnha fis-soċjetà Maltija. Kif ħdimt ma' Edifen Akadami, kif ħdimt ma' Lorenz Gonzi, kif ħdimt ma' Simon Busuttil, hekk ser nagħmel ukoll id fit b'realtà mal-kap il-ġdid Adrian Delija. U dan biex il-partit tagħna jkun partit maqut, partit lest biex jiffaċċja l-elezzjonijiet li ġejjin qudiemna kemm sena u nofs oħra fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u anke dawk tal-Kunsillu Lokali imma fuq kollox dik tal-elezzjoni ġenerali li jmiss. Nixtieq ukoll ngħid dan kollu għaliex jiena nemmen fil-Partit Nazzjonalista, nemmen fil-valuri tal-Partit Nazzjonalista u jiena nemmen li jekk kulħadd flimkien jingħaqad ikollna partit li nkunu kburin bih. Partit Demokristjan, Partit Ewropew, Partit tal-Poplu Malti u għawċi kollu. Il-kandidat għall-elezzjoni ta' viċi kap għal-ħidma fil-Parlament sostna li wara l-elezzjoni tas-Sibt se jkompli jaħdem b'lealtà lejn it-tesserati lejn il-partit u lejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija.